Fit-tielet kwart ta' din is-sena l-inċidenti fit-toroq li kkawżaw imwiet jew persuni li ndarbu naqsu bi 3%. Dan meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet li kien hemm 39 sewwieq, 18 il-passiġġieru, 32 persuna li jew kienu mexxin fit-toroq jew ċiklisti li ndarbu gravi. Bejn Lulju u Settembru li għadda l-ġrieħi li sofrow sewwieq, passiġġieru persuna li kienet miexja fit-toroq waslu għal mewt tagħhom. Il-biċċa kbira ta' dawk li ndarbu gravi waqt l-inċidenti kienu rġiel bit-tliet fatalitajiet kienu żewġ irġiel u mara fejn żewġ fatalitajiet ġraw f'Għawdex. L-akbar ammont ta' inċidenti ta' traffiku li fihom weġġaw jew mietu nies kien hemm involuti karozzi segwiti minn muturi u warahom vetturi tat-tagħbija. L-NSO spjega li l-biċċa kbira tal-persuni li ndarbu f'inċidenti ta' traffiku kellhom età li tvarja bejn is-26 u l-40 sena. It-tnejn kien l-aktar jum li ġraw inċidenti fejn kien hemm 83 każ li f'dan il-jum weġġaw nies. Kważi kwart tal-inċidenti ta' traffiku seħħu bejn nofsinhar u 3 ta' wara nofsinhar, bi ftit inqas ġraw bejn id-9 ta' filgħodu u nofsinhar. L-inqas ħin li ġew reġistrati inċidenti kienu bejn it-3 u s-6 ta' filgħodu. F'Birkirkara segwita minn Ħalqormi u San Pawl il-Baħar ġraw l-akbar ammont ta' inċidenti ta' traffiku. Intant l-NSO spjega li għalkemm naqsu l-inċidenti li fih weġġaw jew mietu nies, l-inċidenti ta' traffiku żdiedu bi ftit aktar minn 14%. Bejn Lulju u Settembru li għadda dawn l-inċidenti ammontaw għal kważi 4200.